Aħna meta ħadna l-ġurament tagħna, jien l-ewwel wieħed bħala kap tal-oppożizzjoni, il-ġurament tiegħi determinat illi nwettqu. U nwettqu mingħajr biża' lejn ħadd. U allura t-theddid tal-Prim Ministru mhuwiex ser ibeżżani, imma wassal messaġġ lin-nies hemm barra illi dan huwa Prim Ministru illi juża t-theddid, juża l-aggressività li jirrabja meta toħroġ il-verità. Rajna gvern mingħajr maskra u dak li rajna ma kienx sabiħ. U għalhekk in-nies ixxukjaw ruhom, għalhekk in-nies inħasdu, għalhekk in-nies qed jitilfu l-fiduċja tagħhom f'dan il-gvern. Minkejja li qiegħda f'minoranza daqshekk kbira fil-Parlament, irnexxiela toħloq biżżejjed pressjoni f'dan il-pajjiż fuq il-gvern biex l-iktar Ministru b'saħħtu ta' dan il-gvern ikollu jerfa' ir-responsabbiltà politika.